Aħbar xejn tajba l dawk li filgħodu jieħlu fit-traffiku iżda riflessjoni wkoll tal-qagħda ekonomika b'saħħitha fil-pajjiż. Fit-tieni kwart tas-sena, jiġifieri bejn April u Ġunju, il-vetturi liċenzjati f'pajjiżna żdiedu b'36 kuljum. Biex għall-ewwel darba n-numru ta' vetturi reġistrati f'pajjiżna qabeż 350,000, preċiżament 352,671 vettura. Minn dawn 79.1 huma karozzi tal-passiġġieri, 13.6% vetturi kummerċjali u 6.2% muturi. Inqas minn 1% kienu coaches u minibuses. Bejn April u Ġunju reġa' kien hemm l-istess xejra tal-perjodi ta' qabel. B'4,186 vettura liċenzjata kienu karozzi tal-passiġġieri. Il-karozzi kienu maqsumin bejn ġodda u second hand. Żdiedu b'57% l-muturi reġistrati meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Sinjal ċar tas-suċċess tal-miżura tal-budget fejn wieħed jista' jsuq mutur żgħir bil-liċenzja tal-karozza jekk jagħmel 10 sigħat ta' taħriġ.